Il-pandemija ġabet magħha kemm sfidi kif ukoll opportunitajiet, hekk iddikjaraw l-uffiċjal għoli fil-Bank Ċentrali ta' Malta Aaron George Grech u l-ispeċjalista Ladan Davarzani waqt konferenza online li saret mill-Bank Ċentrali ta' Malta dwar it-trasformazzjoni diġitali tas-suq Malti. Aaron George Grech spjega kif Malta għamlet qabżiet kbar fejn tidħol il-bidla diġitali, speċjalment fejn jidħlu kumpaniji Maltin li jaħdmu fil-qasam tas-servizz li mill-lejl għal nar qalbu l-proċeduri tagħhom biex ikampaw mas-sitwazzjoni tal-COVID-19. Madankollu, Grech insista għatfadal ħafna xi jsir biex Malta teqleb aktar fuq pjattaforma diġitali blan li nelbu r-restrizzjonijiet li għadna fuq pajjiżna, inkluż il-pandemija u l-ġeografija li tiżolana mill-kumplament tal-Ewropa. Davarzani sqarret li diversi negozjanti Maltin li qatt ma kellhom l-interess li jqilbu għal sistemi diġitali malajr bidlu ħsiebhom blan li jkomplu bin-negozju tagħhom waqt il-perjodu tal-pandemija. Davarzani qalet li mill-rapporti li qegħdin jidħlu rigward is-sistema diġitali, diversi negozjanti qegħdin jirrappurtaw tkabbir ta' madwar 40% li qiegħed inaqqas l-impatt negattiv tal-COVID-19. Madankollu jwissiet li diversi ħwienet kif ukoll negozji iltaqgħu ma' diversi problemi biex jaħdmu fuq pjattaformi, inkluż in-nuqqas ta' informazzjoni u tagħlim biex joperaw fuq dan is-suq il-ġdid. Ladan Davarzani bħal Aaron George Grech iddikjarat l-importanza li n-negozji Maltin jibdew jadattaw u jimxu aktar lejn pjattaformi diġitali blan li s-suq Malti jirkupra aktar malajr mid-daqqa tal-COVID-19.